L-ewwel tas-sena residenti fil-komunità Santa Marija, struttura inqas riġida minn tas-soltu, bdiet b'qudiesa imbagħad żjarat mal-qraba wara l-ikla ta' nofsinhar. Iżda x-xogħol bażiku bħadd isir it-tindif u l-kura tal-annimali xorta rid isir. Il-programm residenzjali ta' setqa twil 14-il xahar li twal wieħed f'Malta u jitratta kull xorta ta' vizzju. Fih residenti jgħaddi minn 3 fażijiet. L-ewwel fażi fejn jibda jambjenta ruħu, it-tieni fejn jaħdem fuq il-problemi anke bl-għajnuna tat-terapisti u t-tielet fejn joħroġ jaħdem kuljum u jipprepara biex jerġa' jidħol fis-soċjetà. Id-direttur ta' setqa Charles Sherry qal li f'dawn iż-żminijiet il-komunità tipprova ddaħħal lir-residenti fl-ispirtu festiv. Ikun hemm ħafna attivitajiet għaddejjin fi żmien ta' festin ġenerali, aħna nsejħula off structure fejn barra mill-istruttura riġida tas-soltu tal-programm ikun hemm attivitajiet bħal mawriet kulturali, imorru il-bowling mar-residenti biex huma wkoll jidħlu fl-ispirtu tal-miliet u nferħuhom ftit f'da żmien li għalihom huwa ta' sagrifiċċju. Spjega kif persuna tkun taf illi għandha vizzju. Tħoss li biex tiffunzjona tajjeb, biex tipperformja fuq ix-xogħol għandha bżonn tieħu dik is-sostanza u tilfet ukoll ftit il-kontroll ta' kemm tkun qed tuża minn dik is-sostanza. Hemmhekk fejn ngħidu il-persuna bdiet tiżviluppa dipendenza. U hemmhekk fejn aħna nħeġġu lil kull min ikollu bżonn jiġi ġewwa l-uffiċini tagħna Santa Venera fuq bażi ta' anka drop-in m'hemmx għalfejn wieħed jagħmel appuntament u fil-moment li jħoss li għandu bżonn l-għajnuna jirrikorri mill-ewwel għall-għajnuna. Apparti l-qraba f'dan il-jum speċjali kien hemm ukoll ex-residenti illi marru biex jagħtu kuraġġ u tama. Spjegaw xi tfisser għalihom il-komunità Santa Marija. Telet sena mfira qiegħda klin. Ningrazzja lili nnifsi, ningrazzja l-Santa Marija għas-sapport li għadhom jituni sal-lum il-ġurnata kurdili. U nħossni sodisfat ħafna jien. Illum il-ġurnata nħossni tajjeb ħafna. Erġa' ġibt il-fiduċja tal-familja, fil-passat weġġajthom ħafna l-ġenituri tiegħi speċjalment. Illum il-ġurnata terġa' f'dawni, qegħdin komdi d-dar, sodisfatta li qed naħdem ili kważi sentej fl-istess job. Kont nibża qabel li mhux ħansib xogħol minħabba kondotta peress li kont inħabsu hekk, però l-postijiet għatni ċans lili u grata ħafna lejha jiena. Illum il-ġurnata laħqitni supervisor, ġifieri u temmen fija u nirringrazzjaha wkoll. Nirringrazzja ħafna l-komunità li tatni ħajti lura li jibqgħu jtuni s-sosten, li jibqgħu jtuni sessions kull ġimgħa mat-terapisti tiegħi. Charmaine tagħmel ukoll community work darbtejn fil-ġimgħa mar-residenti għaliex qalet kif hi sabet ex-residenti għamlula kuraġġ l-istess trid tagħmel hi ma' ħaddieħor. Bħalissa fil-komunità Santa Marija hemm 13-il resident.